Id-deċiżjoni tal-qorti li fil-Parlament hemm biż-żewġ partiti politiċi ġabet magħha reazzjoni ta' diżappunt ta' dawk li ħadmu qrib il-Partiti Demokratiku li appoġġjawh u dawk li xtaqu it-tielet vuċi fil-Parlament. L-idrologu Marco Cremona, wieħed mill-fundaturi tal-Partiti Demokratiku, iddeskriva d-deċiżjoni tal-qorti bħala waħda li tmur lilin mill-lan għat-twaqqif tal-Partit Demokratiku. Permezz ta' kumment fuq Facebook, Cremona fakkar kif 11-il xahar ilu kien ressaq l-applikazzjoni biex il-Partit Demokratiku ikun irreġistrat quddiem l-Uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali. L-intenzjoni kienet biex isir dak il-pass li jista' jwassal għal tmiem tas-sistema taż-żewġ partiti, bilan li fil-Parlament ikun hemm it-tielet vuċi. F'kumment separat, Marco Cremona esprima d-diżappunt tiegħu għal dawk il-votanti li xtaqu t-tielet vuċi fil-Parlament. Nemmen li ninsabu ferm bot milli jkollna xi forma ta' tielet partit fil-Parlament, għal Cremona. Ingram Bondin iddeskriva l-istess partit bħala frodi elettorali li ħalla lil Marlene Farrugia terġa' tidħol bil-pulit fil-Partit Nazzjonalista. Iddeskriva li l-Partit Demokratiku bħala karattru erratiku li ħajkun daħaq b'kulħadd l-aktar dawk li jemmnu fih u appoġġjawh. Bondin qal li jekk sa mill-bidu Marlene Farrugia kienet lesta li tobdil il-Whip Nazzjonalista missa tkellmet qabel l-elezzjoni u li kieku l-Partit Demokratiku kien fil-gvern kull ipotezi ta' checks and balance tkun żvinta fix-xejn. Esprima d-dispjaċir tiegħu li mill-oppożizzjoni mhux se nkunu nafu xi jfisser vera l-Partit Demokratiku u dan għax fi kliem Bondin kulħadd tajjeb biex jintoġob minn wara l-bankijiet. Filwaqt li esprima tama li żmien jista' jagħti parir fuq din il-kwistjoni. Josen Kassar, opinjonista fuq gazzetti lokali fuq Facebook stqarret li sa mill-bidu der evidenti li l-Partit Demokratiku ma kienx ħajkun it-tielet partit fil-Parlament. Intant il-kap tal-Partit Demokratiku Marlene Farrugia ukoll irreaġixxi tad-deċiżjoni tal-qorti. Fuq Facebook, Farrugia tefet l-innu tal-Partit Nazzjonalista bil-kliem irbaħnija l-kawża ħbieb u kemm għad irridu nirbħu flimkien.